Il-Milsen Phoenicio-Punicum, magħruf ukoll bħala l-Grammatika Melitensis jew il-Grammatika tal-Malti, huwa wieħed mill-aktar kotba importanti fl-istorja tal-Malti u x-xogħol ewlieni ta' Michel Anton Vassalli. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Olvin Vella sabiex japprezza aħjar l-importanza ta' dan il-ktieb. Il-Milsen huwa grammatika ta' Vassalli, l-ewwel grammatika stampata bil-Malti. Il-valur lingwistiku tagħha huwa li hija mibnija skont l-istudji tal-Arbi, josserva l-awtur l-istruttura tal-Malti, pereżempju ħadd qabel ma kien innota li plural bħal klieb jaqbel ma ta' srib u ċrif u tfal. Il-forma hija wieħed, tnejn, a twila tlieta. Wieħed tnejn tlieta huma ir-radikali tal-kelma l-erq. Il-qa twila jew il-iqe hija il-vokali li issiba dejjem f'dik il-forma. Michel Anton Vassalli induna li l-plurali miksurin fil-Malti hemm qatt minnhom kollha b'forom partikolari u jikklassifikhom jażilhom skont il-forma. Mela jekk inti għandek plural bħal ħbula, plural ta' ħabel, huwa qal araw ftit raħal irħula, bal bawla li fi żmienu kienu jgħiduha bħula. Għandek jiġifieri wieħed tnejn u twila tlieta a. Wieħed tnejn tlieta huma l-eruq u l-bqija huma l-vokali twal u qosra. Dak huwa l-akbar kontribut tal-Milsen ta' Vassalli li toffri lill-qarrejja l-istruttura tal-Malti meta tistudja il-grammatika ta' Vassalli. L-ewwel waħda jisimha il-Milsen, it-tieni waħda jisimha Grammatika della Lingua Maltese, l-ewwel waħda stampata bil-Latin, it-tieni waħda stampata bit-Taljan, ikollok tosserva illi il-Malti għandu il-melodija tiegħu, il-Malti għandu ir-ritmu tiegħu, għandu forom. Kollox jitqies skont il-forma. F'ċertu sens hemm il-loġika tal-ħaġa. Vassalli huwa magħruf bħala Missillis Malti għal żewġ affarijiet. L-ewwel nett għaliex hu kien l-aktar wieħed li argumenta favur il-promozzjoni tal-lingwa tagħna u l-użu tagħha fuq sma differenti, bħal-użu tagħha fil-Knisja, fil-qorti, fl-edukazzjoni. Imma Vassalli huwa wkoll Missillis Malti għaliex waqqaf l-istudji lingwistiċi. Jiġifieri meta Vassalli ikkontribwixxa bil-grammatika hemmhekk huwa s-settja standard. Ma tistax wara Vassalli tipprova tagħmel grammatika ta' kafkaf. Għaliex hu l-istudju li għamel tant kellu livell għoli, tant kien ta' kwalità tajba li jekk rid toffri alternattiva, rid bil-fors tagħmel xi ħaġa aħjar minnha li sabuha diffiċli in-nies ta' warajh. Fil-fatt, ftit nies komplew jibnu skont il-grammatika ta' Vassalli, anki għaliex Vassalli kien jaf l-Arbi u bena kollox fuq l-istruttura tal-erq u tal-forom. Kif nagħmlu llum fl-iskejjel tagħna. Aħna llum nimxu skont Vassalli mingħajr ma noqogħdu ngħidu lill-istudenti. Min ġie wara Vassalli kien jgħix fi żmien meta it-Taljan kien il-lingwa barranija dominanti f'Malta. U mhux dejjem aċċetta din il-proposta ta' Vassalli li l-Malti taraf in-natura semitika tiegħu u allura nsibu nies poeti kbar bħal Ġal Anton Vassallo li meta jiġi biex jikteb bil-Malti, jikteb bil-Malti taljanizzat, ħaġa li Vassalli kien assolutament kontrija. Bis-saħħa tal-Milsen, l-istudji tal-Malti ħadu żvolta oħra.
bdejna nitkellmu fuq il-Malti bħala lingwa sħiħa, bħala lingwa li tista' tistudja, bħala lingwa li għandha tinteressa lill-Arabisti għax jistgħu jqabbluha ma' djaletti storiċi Arab oħra. Jiġifieri il-grammatika ta' Vassalli tatna opportunità biex nattiraw lejn il-lingwa tagħna l-istudjużi, il-filologi li setaw iqabblu il-Malti bħala lingwa sħiħa ma' lingwi magħrufin semitiċi oħrajn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.